Flaħar 24 sijan stabu 44 kaġdijt ta' COVID-19 f'pajis na' fil-waqt li fiqu 99 persuna oħra. Il-numru ta' kazijiet attivi su għadak ta' 570. Bin il-ħamis u l ġimma lebda persuna ma' mietet waqt li kienet pozittiva għal COVID-19 biex bekk il-numru ta' vitmi ba' għadak ta' 779. Flaħar 5 tijem kanna 225 kaġdijt u tilfu għajietom zewċ persuni.